Id-disgwit li kompla ħoloq fil-Partit Nazzjonalista il-vot fil-Parlament dwar il-liġi l-ġdida tal-IVF kompla jintensifika. Wara li d-deputat tal-Oppożizzjoni Alex Borg ħareġ jinsinwa li l-kap tiegħu stess Bernard Grech u l-bqija tad-deputati sħabu kienu marru kontra l-istatut tal-partit, issa kien imiss li d-deputati Van Bartolo tal-Mosta biex joħroġ is-sejf fil-pubbliku għall-partit tiegħu stess. F'artiklu li kiteb fuq il-portal tal-medja tal-Knisja, Bartolo qal li Grech u l-maġġoranza tal-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni marru kontra l-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista kif mistqar fl-istatut tal-istess partit. Huwa l-menta minn sħabu li f'daqqa waħda bijaw il-mantra tas-sewwa jirbaħ żgur u ħadnu l-pragmatiżmu politiku u intellettwali akkosta l-prinċipji tagħhom. Van Bartolo akkuża lill-partit tiegħu stess li għalih il-prinċipju m'għadux jiswa daqskemm kien u fakkar li sħabu fir-riżultat skunċertanti tal-aħħar sħarriġ tal-opinjoni pubblika li wara l-fiduċja tan-nies Bernard Grech niżlet fl-aktar livelli baxxi li qatt kienet. Fl-istess waqt il-fiduċja fil-Prim Ministru Roberta Bela hija b'saħħitha ferm u bejn iż-żewġ mexxejja hemm differenza kbira ħafna fil-fiduċja popolari li jgawdi kull wieħed minnhom. Skont l-aħħar kejl xjentifiku, is-sajda ma tatx ir-riżultat mixtieq. Jidher li x-xibka li offrilna l-prammatiku kienet imtaqba għaliex flok qabdet aktar ħut spiċċat ħarbet aktar milli diġà kellha, kiteb Bartolo. Bartolo kien wieħed mit-tliet deputati nazzjonalisti li kienu preżenti fil-Parlament u li fil-vot riċenti dwar l-IVF injoraw id-direzzjoni tal-web tal-Oppożizzjoni. Miegħu kien hemm ukoll l-eks kap Adrian Delija u Alex Borg ta' Għawdex. Deputati oħrajn li kien hemm rapportanti fil-medja li kienu talbu għal vot ħieles ma attendewx fil-Parlament. Fost dawk id-deputati nazzjonalisti li ma marrux għal vot kien hemm Jerome Caruana Giglia, Chris Sajt u Carmine Bonnici. Carmine Bonnici wara ddikjara fuq Facebook li wkoll kien jivvota kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF kieku kien disponibbli biex jattendi għas-seduta parlamentari. Fl-artiklu tiegħu fuq il-portal tal-aħbarijiet tal-Knisja, Van Bartolo qal li l-prammatiċi tal-Partit Nazzjonalista qalulu li bieħu mingħajru il-vot dwar il-liġi xorta kien se jgħaddi għax il-gvern kellu l-maġġoranza. Skont huma stajt nivvota kontra u ma nintbaġġ, imma jien ħsiebt li bl-istess raġunar tagħhom aħna l-membri tal-Oppożizzjoni nistgħu nibqgħu id-dar f'kull vot. Il-prammatiċi staqsewni jekk irridx nibqa' fl-Oppożizzjoni. Fil-waqt li ftit jemilu Alex Borg kien stqar pubblikament li f'sitwazzjoni simili jerġa' jagħmel l-istess, anke Van Bartolo ħall-istess pożizzjoni. Bla biża' lest niffaċċja l-konsegwenzi kollha li dan iġor miegħu. I stood up to be counted, iddikjara Bartolo f'botta ċara l Bernard Grech u d-deputati sħabu. Din l-istqarrija tikkonferma wkoll dak li rrapporta One News riċentament li fil-Partit Nazzjonalista kull min ma jaqbilx mal-linja tal-kap jispiċċa jbagħat il-konsegwenzi. Sorsi tal-pjetà kienu qalu li Grech huwa sensittiv b'mod esaġerat tal-kritika u jara kif iwarrab lil min ma jaqbilx miegħu f'xi ħaġa jew oħra. Nies mitla tad-Dar Ċentrali qalu lil One News li wara li Van Bartolo vota kontra l-linja tal-kap dwar il-liġi tal-IVF, Bernard Grech kompla taħ il-ġemp u għalaqlu kull opportunità li jitkellem fil-medja tal-Partit Nazzjonalista. L-iskuntentenza ta' Bartolo fil-Partit Nazzjonalista derret ukoll meta dan kien wieħed mid-deputati li ma attendewx għall-laqgħa li Bernard Grech organizza il-ġimgħa l-oħra l-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni f'tentattiv ta' dak li sejjaħlu team building. Intant l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija xxerja l-artiklu ta' Bartolo fuq il-Facebook u żied il-kumment Keep Strong ħabib.